Antonella Benesel, welkom għat inkom merħba, program juħar bis-sensi la analizi dopja, il-program li laqqa il-loba tal-Inter ma t-tellaqa tal-Formula 1. Il-lum u kol ser kolna zewċ videologs ta' reazzjoni, u jħed rekordjat u jħor mxandar mod dirett il-li ser natukom, ek kif. Il-braflaxija kellna l-loba bejn Inter u Olympic Lyonnais, loba illi intlabet ġewwa l-istadio Dino Manuzzi ta' Ċesena. U ftit il-ħin ukoll intemm il-Grand Prix ta' l-Ungerija l-aħħar tal-liqa illi kellna qabel il-waqfa tas-sajf tal-Formula 1. Mela, nifqu mill-introduzzjonijiet, nibdew bl-ewwel parti, l-ewwel parti rekordjata li tirrigwarda l-logħba bejn Inter u Lyon, waqfa żgħira, u mbagħad noħorġu live bil-video log ta' reazzjoni għall-Grand Prix tal-Ungerija. Tlaqna! Inter 2, Lyon 2, logħba oħra, draw ieħor u iktar ma jgħaddi żmien iktar kollha qed inqorbu lejn dik logħba tal-kampjonat illi n-nera żżurri qegħdu nilagħbu tista' tgħid bħall-bieraħ 15 ġewwa Lecce. U llum kien hemm punti pożittivi u kien hemm punti negattivi wkoll li xtaqt inqajjem minn din il-logħba. Min-naħa tiegħi ħanibda naqbel pożittiv. Sa fl-aħħar rajna l-ewwel gowl ta' Romelu Lukaku minn mindu ir-ritorna mal-Inter. Bigrom milli skurja il-gowl ta' tnejn b'wieħed daqqa ta' ras impeccabbli tu wkoll kemm il-ħanżir il-Belġjan huwa plejer b'saħħtu, plejer influwenti wkoll kellu xi ċansijiet ukoll jiskurja ftit qabel iżda ma kienx il-każ. Logħba li għall-ewwel rajna l-Franċiżi anki jiskurjaw darbtejn wara xita ta' attakki u ċansijiet li Inter ma ħadniex. U tajb ukoll li nenfasizza l-punt illi ċ-ċansijiet irridu jittieħdu għax forsi l-lum ħadni naqra riħadd ta' naqra l-ex fil-kummenti tiegħi il għaliex għadna nilgħabu logħba ta' ħbieber hija once li jibda l-kampjonat però se nibda nsawwad mal-li l-affarijiet ma jibdawx ġejjin kif suppost. Jiġifieri huwa importanti illi anki fit-taħriġ Inzaghi jistruxxi il-plejers tagħna biex iċ-ċansijiet ma jintilfux bħal ma sfortunatament ġara l-bira. Fil-fatt ukoll minn daw il-mist ċansis kollha tal-Fran tagħna il-Franċiżi skurjaw darbtej permezz ta' Alexandre Lacazette, l-ex player ta' Arsenal illi irritwajna ġewwa Franza biex appuntu jilgħab ma' dan it-tim li wkoll ftit ta' żmienin li kien jiddomina illi kien. Lura għall-logħba tagħna Onana ħadd pjaċir li rajtu fl-azzjoni, ħadd pjaċir ukoll bil-logħba li għamel il-Kamerunjan, riflessi tajbin, saqajn tajbin bil-ballun, ovvjament iktar ma jidra l-mekkanizmi ta' l-Inter ta' Inzaghi u eventualment ta' futbol Taljan, nimmaġna li iktar se naraw inflazzjoni għad-dispjaċiri ta' dawk il-ħafna fans ta' Samir Handanovic illi għandna ukoll fit-tim ta' Inter. Handanovic illi anke Inzaghi stess qala se jkunu li se jibda il-lobiet tal-kampjonat. Plejer li ħadd pjaċir bil-logħba tiegħu kien Federico Di Marco li lagħab f'postu u postu huwa wingback xellugi u mhux difensur ċentrali. Dina ovvjament komplet enfasizza il-kredu tiegħi li għandna bżonn difensur ieħor almenu jien nemmen l-tnejn avolja bħala finanzi laqqas għandna għal-hot dog jew tazzatin imma b'xi mod iridu jiġu almenu difensur ċentrali wieħed u jien nibqa' ninsisti l-tnejn, forsi t-tieni wieħed jitrawem dan Fontana Rosa tal-Primavera jew xi ħaġa del ġenera, biss illum Di Marco oġobna ħafna
ovvja f'postu u ukoll nemmen li jekk ikun hemm il-problemi b'gos sens għalfejn li Dimarco għandu jaqdina tajjeb fuq dik il-linja. L-obor eċċellenti kienet minnant Barella, il-ħin kollu tara jiġri fil-ground biex fuq il-ballum, l-loba tipika ta' spidi pizza. Vol diri jider li l-midfielder taljan diġa jgħat kif jgħidu taljani. Imballa ħana jgħidu hekk l-importanti li l-plesib u ġibu il-minuti ħalli meta niġu għall-lobit tal-kampjonat l-affarijiet ikunu qegħdin sewwa wkoll. Rajna wkoll il-Skriniar illi daħal jilab biċċa mill-difensur Slovak illi nisperaw illi s-sedin Ċiniżi ma jtim bil-ġuħ l-għandna ma tiġi xi offerta li tista' tpaxxi jew ikunu jistgħu ineħħuh għaliex nemmen l-Skriniar ser ikun pedina fundamentali fit-tim anke din is-sena nibqa' nisħaq illi wara Handanovic il-faxxa għandha tingħata lilu l-Skriniar u anke jekk hemm xi kwistjoni ta' kuntratt nemmen li jitranġaw. Jiġifieri u jekk qed jitlob 6 miljuni ħaqqu 6 miljuni u ħaqqu 6 miljuni u nofs. Player, leader, saħtu defensivament, għandu għal-qalbu l-Inter, jiġifieri nispera li ma jkunx hemm minn toppi u fuq din għall-kwistjoni. Issa prattikament fadal l-aħħar logħba ta' ħbieb hija l-aħħar tkun nhar is-Sibt 6 ta' Awwissu ġewwa Pescara kontra l-Villarreal l-aħħar logħba qabel ma tibda s-serjetà. Vol diri ġim oħra ta' taħriġ intensiv u mbagħad nistennew naraw se jiġri fil-konfront kontra l-Ispanjoli. Mela dak kien li kelli xi ngħid rigward il-partita bejn Inter u Lyon. Waqfa żgħira u mbagħad nidħlu live għal video ta' reazzjoni għal Grand Prix ta' l-Ungerija. Ibqgħu magħna dalwaqt magħkom. Mela nitħlu issa live għal dan il-video vlog ta' analiżi għal Grand Prix ta' l-Ungerija kif qed taraw illum minix waħdi għaliex illum kellna naqra ta' meeting żgħira waqt it-tellieqa jiena u wejn mikallef il-korrespondent tas-serje
اللي وكل رأينا التالي أفنكين وين؟ كل السو دوانات؟ كل السو ينا سمايت اللي سر ينفتحو شخوينة تال فريتش شخوينة اللي سبتشاليزو في الفريتش ويهد جو مارانيلو ويهد جو ووكينج اللي دير اللوم نخسيف لاسف اللي لي تيتنت فيرا عش إسان بشوك تارتات الاستراتيجية ما paprati bissamlu, frejjeċ u budini u koll. Eżatt, qabel ma nibdew nitkellmu naqra fid-dettall fuq il-frejjeċ, il-budini, eħa nibdew naraw ir-riżultati, għaliex ukoll hemm diversi noti pożittivi apparti l-botti ironiċi illi nixtiequ ngħaddu. Mela, Max Verstappen kontra kull mistenni jirbaħ din it-tellieqa bit-tnejn tal-Mercedes prattikament rajna podju foto u kopju tal-li rajna fi Franza għaliex. It-tieni spiċċa sejħ Lewis Hamilton u it-tielet spiċċa George Russell. Il-komplement tas-sewwieqa fiż-żona punti, Carlos Sainz ir-raba', Sergio Perez il-ħames, Charles Leclerc is-sitta, Lando Norris iżjed punti għal McLaren, imma it-tnejn tal-Alpine spiċċaw wara Lando għal daqstan hemmhekk is-sitwazzjoni baqgħet immutata Alonso tminja u koll nid-disa' u Vettel fl-10 pożizzjoni. Daniel Ricciardo jispiċċa il-15 u l-aktar leb veloċi għamela Sir Lewis Hamilton ħin ta' minuta 21.386. Dal-daqstant dawk huma r-riżultati li kellna minn ġewwa l-Ungerija, imma jħal niddew nitkellmu naqra ftit fid-dettall u wejn. Jien ħa nitkellem għalija, illum ma kont qed nistenna kollox għaj rebħa ta' Max Verstappen illi pratikament issa għala kważi għala l-kampjonat. Tista' tgħid, qiegħed għandu sa għandu 8 punt vantaġġ u dik kienet ġurnata li l-Ferrari bil-fors kellhom jerfuha. Kellhom jieħdu l-vantaġġ mill-iżbalji li għamlu Red Bull fil-qualifying. Jiġifieri li l-Ferrari bdew tieni u t-tielet u Verstappen spiċċa laxa Verstappen ikkwalifika bi 16 post. U mbagħad rajna li Verstappen jirba ħadd mastennija u huwa diżappunt enormi għal Ferrari. Effettat kellhom kollox f'idejhom għax anki l-passo gara kif rajna wkoll il-ġimgħa kien favur il-Ferrari u mhux bi ftit. Jiġifieri ma nistax nifhem illum saret taħwida oħra fil-pit stop tal-Leclerc per eżempju li daħluħa t-tajer 16 f'perjodu fejn forsi kellhom jibqgħu bil-medji. Jiġifieri illum prattikament Verstappen u Red Bull kellhom riga ieħor mill-ħbib tagħna ta' Maranello li bdew l-istaġun b'ħafna jgħat u b'dan regali kollha li qed jagħtu qed isibu lil Toto Wolff qed ħabtilhom il-bieb fejn hemm rizq kbir li tilfu t-tieni post. Fil-fatt tant kienet diżappuntanti telli għallum illi rajna l-Mattija Binotto t-tim prinsipil tal-ħomor jitlaq il-barra f'nofs it-tellieqa. Jiġifieri kumment li rajt f'chat minnhom li għandi jiena ta' ħbib tiegħi tal-Formula 1 minn supporters tal-Ferrari delużin bdew jgħidu fil-li kellna naraw ir-rosbram jkoll il-banana fil-li qed naraw il-Binotto jitlaq il-barra f'nofs it-tellieqa. Li diżappunt enormi għal Ferrari minn naħa l-oħra il-Red Bull ġustament approfittaw u rabħu dit-tellieqa u l-Mercedes raġgħu ġabu ġiex podji doppji u fehm naħseb illi huwa riżultat pożittiv ieħor. Wejn għal dit-tieni u t-tielet tal-Mercedes huwa riżultat tajjeb ħafna naħseb. Mit-timijiet mill-ewwel tliet timijiet għas mit-timijiet kollha nistgħu ngħidu li huma li tal-li ġabru punti nimmaġina. Fil-fatt, ekku, il-Mercedes ġabru 33. Eżatt, għax Perez spiċċa il-ħames post biss. Eżattament, fil-fatt, l-Red Bull ġabru 35 u l-Mercedes 34. Ermon, jiġifieri. Hemmhekk qegħdin. Hemmhekk qegħdin u il-Mercedes reġgħu approfittaw mill-iżbalji li jagħmlu Red Bull nistgħu, sorry, li jagħmlu Ferrari nistgħu ngħidu għax
il-karozza għada għal-kem tjibet ħafna għada miex kompetitiva bizzejed biex tikkompeti għada kirjak fietax il-rasin rajnieħ jaqa kem xejn lura wara t-tini pit stops. Jiġifieri l-improvement hemm qiegħed, però il-karozza da mhix saħħita li konsistentament tiġi li ta' rebħiet. Eżattament, issa rridu naraw wkoll x'titjib se jkun hemm fil-festi tas-sajf. Jiena sma kont qed naqra li jista' jkun lill-Mercedes se jagħmlu xi xogħol li mhux suppost jagħmlu biex inkunu ċari. Voldri hawnhekk sew il-Ferrari sew il-Red Bull għandhom raġuni jonsu, jekk shutdown huwa shutdown, ġustament għax wara kollox. Naħseb anki issewwi għall-mekkaniċi l-inġiniri iridu jieħdu l-mistreħ tagħhom meta tqis il-kampjonat twil li għandna. Biss jawgura tajjeb ukoll għat-tieni parti tal-istaġun fejn ser żgur naraw il-Mercedes jiena nemmellu waħda jieħduha sal-aħħar tal-istaġun. Le jieħu waħda. Jekk hemm jew Red Bull jew Ferrari jiżbaljaw, żgur jieħdu waħda u anke naħseb hemm ċans li jieħdu waħda meritament ukoll on pure pace. Eżatt, lef il-Ferrari jiżbaljaw is-sor ma jgħid. U jgħidik saret standard. Saret komuni żejjed. No hard feelings, hekk hawn xi tifożu li forsi qed jara na naqra bil-frost tal-lum efni. No hard feelings. Jiena dejjem bdejt l-affarijiet ngħidhom huma kif huma, issa mbagħad min jaqbel magħna u min ma jaqbilx magħna u laqgħet insemmu l-frosta llum nixtieq nerġa' noħroġ il-frosta wkoll. Sfortunatament għal wieħed mis-sewwieqa tiegħi u għattim li nżommiha jien il-McLaren ilha li xorrajt. Ġibna l-punti b'Norris, ġejna s-seba' imma l-ewwel ma nstajx nifhem l-istrateġija li mmorru għat-tajjer sibsin għalkemm eventwalment rendew. Meta forsi stajna morna tajers medji wara t-tieni stop, labdejna bir-rotob. U t-tieni net il-froġa Awstraljana li qed innaraw ġimgħa wara ġimgħa illum Riċċardo sa ħansit jaspiċċa 15 kellu inċident ma' Stroll fejn laqgħat 5 punti 5 sekondi meritatament ħanajdu hekk. L-Alpin ġabu l-istess punti bħalna, x'aħna ġibna 6 u ma ġabu 4 u 2 voldi r-sitwazzjoni kif se naraw fil-klassifika. Baqgħet immutata, jiġifieri ħanejdu hekk. Min jara tazza nofsa mimlija wejn, min jara tazza nofsa fajta fil-kamp tal-McLaren ħanajd nitkellem. Ma kitx weekend perfett għall-McLaren, il-ġimgħa fil-practice deru tajbin ħafna. Kien hemm Norris saħan sitra, kien hemm persuna mit-tieni ġi. Iva, ma l-FMI, jiena l-ġimgħa onestament ma tantx nagħti kasax. Mhux kulħadd 100%. Però li qed ngħid li kien hemm jisa fiduċja forsi ħarira. Fiduċja moderata. U kif għandna fit-tellieqa tal-lum għalkemm Norris l-opinjoni tiegħi hemm tellieqa oħra brillanti ma' mill-ebda żbali u spiċċa fl-aqwa pożizzjoni li setax. Best of the rest. Best of the rest, ekku. Naħa l-oħra, Ricardo reġa barra l-punti u barra l-punti sew fih 15-il post. Jiġifieri għadni ma nistax nifhem eżatt qed jiġri fit-tieni sewwieqa tal-McLaren jiena. Diġà tkellimna fuqha u għamilna anki programmi apposta, ma dejjem ma nixtieqx li nelabora ħafna ma d-deluzjoni tal-li ġara. Eda emmek ukoll u laqgħet nitkellmu fuq sewwi hawnhekk wejn laqas intom ma tantx kellkom tellaqa tajba l-alfa llum. Le, l-alfa issa mhux tittellieqa biss imma inna mit-tellieqa tal-Kanada għadna askur jgħidna punt wieħed jiġifieri Guanyu il-ġimgħa semma li l-Alfa Romeo fil-bidu tal-istaġun kellhom l-eħfef karozza b'ħafna kienet l-eħfef u bid-development ta' ċertu timijiet jisom laħquna u jaf dik taffetwa il-performances li qed naraw bħalissa minn tal-Alfa jiġifieri. Bottas hemm minnhom kien fil-punt illum. Bottas one l-ewwel ħaġa kwalifika dreġa kwalifika fi tajjeb beda tellieqa fi tmien post. Kellu tluq diżastrus reġa' u
fl-Ungerija diffiċli taqbel, jiġifieri għamel biċċa kbira mit-tellieqa magħha wara Schumacher li telfitilna ċans li nispiċċaw wara għal xar post, jiġifieri kieku mhux għal bidu ħażin ta' Bottas konna ġibu l-punti. Mbagħad biex tagħmel l-affarijiet għarhem reġa' kien hemm xi problema bl-affidibilità tal-karozza. Jiġifieri. X'tibax taħseb li l-problema li għandkom bħalissa? Il-magna ta' Ferrari mhix xi. Rajnija, ifhem, rajnija kemm il-darba din is-sena fejn waħda mraġuni tal-fejn il-Ferrari, let's face it. Qed idaħsek lura fejn il-kampjonat tal-kostutturi. Jiġifieri dik hi l-ikbar problema li hemm fl-Alfa bħalissa hija il-magna Ferrari, però bħala performances nistenna naqra iżjed jiena. Le, bir-raġun mhux, fil-fatt ukoll qed innaraw xi kumment, l-ewwel kellna kumment mingħand Mark Trapani. Lissa kemm konna dejjem bil-biċċa tal-Inter kien qed jistaqsina mhux aħjar nitkellmu fuq il-frejjeġġ tal-Ferrari, fil-fatt issa naħseb Mark. Tkellimna diġà Antoine Scicluna, proset tal-programm, grazzi wkoll lilkom li qed isseguna, fosthom hemm Adrien Chiberras, Vince Lu, Jason Camilleri, Kurt Vassallo u Lauren Seikel. Grazzi wkoll tal-li issegwu qed issegwu l-programm tal-lum. Ejja ħalli nagħtu aħħar sistalej il-klassifika. Tas-sewwieqa Max Verstappen issa għandu 80 punt vantaġġ fuq Charles Leclerc. U Sergio Perez reġa' qed iħabbad il-bieb b'173, George Russell 158, Russell jaqbs il-Sainz issa fir-raba' post. Sinjal tal-konsistenza kbira illi George qed ikollu. Walker Mercedes. Eżattament. U ser Lewis Hamilton li wkoll qiegħed viċin ħafna ta' Carlos Sainz hemmhekk 10 punti. Norris stabli s-seba u kon stabli 8 u Ricciardo fit-12 il-post. Biss ifimni, il-fatt illi wejn qegħdin daħlin għall-break tas-sajf u l-vantaġġ huwa ta' 80 punt. Naħseb ħadd ma kien qed jistennija din is-sena. Kien hemm punt fl-istaġun fit-tielet tagħliq. Leclerc kien l-ewwel. Leclerc kien l-ewwel b'xi 47 punt jekk ma nistejja jiżball. Eżatt. F'daqqa waħda, 80 punt distak bejn l-ewwel u t-tieni, jiġifieri bil-karozza li għandhom il-Ferrari hemm ma tistenniex hemm distak ta' 80 punt. Le, mhux hekk ara naqra l-frejjeġġ tal-Ferrari fil-fatt eżatt kienu madwar 46 punt fil-fatt, 44 xi ħaġa jiġifieri. Fl-Awstralja biex tara wkoll dan it-tim illi din is-sena kellu jiġġieled għall-kampjonat it-tmiem fallimentari illi għamel issa u tanti fallimentari id-diżastru u l-kampjonat issa tal-Ferrari illi jekk naraw il-klassifika tal-kostrutturi daw prattikament għandek il-Mercedes issa qiegħda 30 punt biss bil-problemi kollha ta' porpoising u x'nafjin li kellhom wara t-tim li suppost kellu jiġġieled għall-kampjonat. Għandek ir-Red Bull 431, Ferrari 334, Mercedes 304, 99 l-Alpine, 95 il-Mercedes, anzi McLaren, sorry, u 51 l-Alfa, vuol diri intom b'xi mod għandkom is-sitta. Għal ħares li għajni. Nara kena bidu tal-istaġun tajjeb għax naħseb bil-prestazzjoniet li qed nagħmlu bħalissa u tgħidx għandna s-sitt. Imma wara jkun wejn mhux li hemm xi tim milli qed ikun konsistenti. Le m'hemmx tim li l-Alfa Tauri qegħdin naħseb l-ar tim bħalissa. Nażgħadu ngħid kważi jar mill-Williams. U ħass u Aston Martin mi kien qed tiskujaw xi punti mhux qed jiskujaw b'mod konsistenti li kapaċi jirħuna. Minkejja l-ħass għandhom l-dak li għal-uħut huwa The Sports Next Best Thing, tajjeb ngħidu, Mick Schumacher. Jiġifieri imma li qed tara Mercedes vera viċin li jirbit tieni post. Jiena lija biex nkun ċar vol diri, nafu forsi għaw xi tifosi li mhux se jieħdu pjaċir dal-video bla li se ngħid, però ħbib tiegħi tal-Ferrari. Jekk il-Mercedes jaqbżukom irridu jtiru l-irjus, għal naqra inqas, infakkarkom li tajjartu bniedem illi kien qed jorganizzakom, kien qed imexxukom fit-triq tajba, tilef fil-kampjonat ħabba l-iżballieta s-sewwi prinċipali tiegħu,
imma efemni bla dubju illi jinara l-dopju tiegħi l-affari li qed jiġu fil-Ferrari ilu ma jkun hemm tim stabbli ġewwa l-Ferrari minn mindu Ma meta tkaċċa mi va bene. Anzi, jiena ġa tnejt qabel, minn middu l-aħħar darba li ħadu kopja tal-Ferrari, 2007. Wara l-2007 qatt ma kien hemm. Ma naqbilx. Tim stabbli ġewwa. Ma naqbilx miegħek, għax sa kemm kien hemm Domenical, il-vatur kien qiegħed imexxih tajjeb. Però kien hemm il-frejja ċu taħu it-tażmin Mattjaċċi, ġie arriva bene u organizzhom. Ġara li ġara għax Vettel beda jibża minn Verstappen beda jaħbad fil-momenti kruċjali, ma nafx. Le, ma mill-Ferrari jien nistenna ħafna iżjed jiġifieri li ilhom ma jerpu. Le, xi ħaġa hekk ta' kostrutturi u ta' xufiera mill-2008 meta ħadu. Eżatt. Ġajlom. Ta' sista kostrutturi. Xeħ, ġajlom 15 sena. Ġa wasalna kważi għażmien ta' Schumacher meta falla t-titlu. Saħalja forsi sib min jgħid, int qed li speċi jien m'għandi xalfejn nitkellem għax il-McLaren ilna 25 sena ma nirbħu t-titlu. Ma ifhimni, min jibqa' naqra low profile u min joħroġ mal-ġurnalisti jgħid li fl-2022 Serku għet jisfidaw. Ma t-iċ not t-fides għabel ma jfas. Ġifiri, t-kellem xie tifozi ta' Ferrari, manke xie membri minn kamp ta' Ferrari stess li t-kellem minn qabel u ma t-anċ switom tajba. U t-ħalej xie ħagġa zera naħseb li jekk jibqaw sejrin hekk il-Mercedes jabżon sew fil-kampjonat ta' kostrutturi. Red Bull u Max Verstappen nistennihom jalqu it-titlu sa Messiku żgur. Naqbel miegħek, naqbel miegħek. Il-Ferrari fimni issa għandhom il-waqfa tas-sajf, Spa żand Vortu Monza jridu jagħmlu tliet doppjetti without ifs, ands. Illa ngħidu hekk issa. Without ifs, ands and buts. L-aħħar kumment qabel ma nagħlq u forsi kumment qasir fuq Sebastian Vettel illi ħabba li sejr tira, spiċċa l-10. U ġappu punt rizultat kredibli wkoll għall-Aston Martin. Għall-Aston Martin huwa rizultat pożittiv, però għall-Vettel naħseb qisu minkejja li ġab dak il-punt xorta mhuwiex kuntent. Jien hekk naraħ insomma mhuwiex kuntent jiġġieled lejn l-aħħar postijiet f'nofs il-klassifika. Eżattament. Mela, dak bażikament kien dak kollu li kena xejn dwar il-Grand Prix tal-Ungerija qabel ma nagħlqu żewġ avviżi żgħar, jekk forsi nħaqtu l-programm analiżi doppja minn issa minn hawn ftit ieħor dan ser ikun ukoll fuq l-istazzjoni uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant inkitbu hemmhekk u tinsawx taħsu dik is-subscribe biex ma titilfu ebda mill-kontenut illi ikollna matul iż-żmien, il-video vlogs, il-programm li ser kellna tal-intervista u minnar il-ħamis li ġej, li huwa wkoll il-video l-imis, nerġgħu niftħu il-programmi ta' diskussjoni tal-ħamis filgħaxija, il-programm botta u risposta l-ewwel programm se jkun nhar il-ħamis ser niddiskutu l-Premier League għal daqstant inaqdu magħna il-ħamis fid-disa' l-istaġun ieħor ta' programmi ta' diskussjoni flimkien magħna tal-kamra sportiva. Jiena u wejn għalissa m'għandna xejn iżjed xi żidu, sakemm nerġa' niltaqgħu magħkom nhar il-ħamis li ġej fid-disa' għall-programm botta u risposta, ħudu ħsieb u komplu segwu dejjem il-kontenut kollu li qed noħorġu aħna fuq il-paġna tal-kamra sportiva. Ħudu ħsieb.